Is-sorijiet Ġerosolmitani f'Malta li huma magħrufa bħala sorijiet ta' Sant'Ursula fil-Belt jafu l-bidu tagħhom għal żmien l-Ordni tal-Kavallieri ta' San Ġwan. Kull fejn kienu jkunu l-kavallieri kienu jwaqfu monasteru biex is-sorijiet jitolbu għalihom u għal ħidmietom. Il-ġurnata tagħhom tibda mill-5:30 ta' filgħodu bis-salmi, nofsija meditazzjoni u d-diesa u wara jieħdu l-kolazzjon waħedhom u fiskiet. Bejn it-8 u 8:30 ta' filgħodu jerġgħu jinġabru għal talb flimkien li jkollu interċessjoni speċjali għal pajjiżna minħabba li kif spjegatilna l-Madre Christine Borch dan il-monasteru mwaqqaf għat-talb għal Malta. Wara s-sorijiet kollha jagħmlu l-ħidma li jkunu assenjati. Dawn jikkonsistu f'soru li tissejjaħ il-gradiera minħabba li tieħossib il-parlatorju għal min jiġi l-monasteru, infermiera li tieħossib is-sorijiet anzjani jew morda, id-dispensiera li tara xi hemm bżonn, 2 jew 3 sorijiet li jsajru u s-sagristana. Jien li 35 sena tħalt meta kelli 18 għax mistieri ma rridniex nidħol qabel biex nirrabi forsi iktar għaqal. Is-sejħa misterjuża, is-sejħa jiena twilit l-Awstralja u ġejt mill-Awstralja ta' 8 snin mal-familja. Il-familja ummi missieri u ħuti ta' għax il-bqija it-nanniet it-tijiet kollha l-Awstralja qegħdin. Ħassejthom ħafna, dik kienet waħda mill-affarijiet nasib il-mulej preparani biex tibda ngħix ċertu ċaħda f'ħajti. U ħassejt is-sejħa isu mhux mument wieħed. Meta kienet għadha l-Awstralja kienet tara ferħ li ma jitfissirx f'soru li kienet tallima, sakemm kellha 13-il sena ma kienet qalet lil ħadd bis-sejħa. Jiena għaraft x'inhu l-ferħ ta' dik is-soru. Dik kellha l-Alla f'ħajjitha u l-ferħ li kellha kien ġej minn Alla u kien nirradja fiha. Swor Agnese Zammiti la 48 sena fil-monasteru, meta kellha 16-il sena żaret dan il-kunvent flimkien ma' mara li kellha ħabiba tagħha soru fil-kunvent. U wara sentejn hekk iddeċidejt li nidħol. L-estajt l-eżamijiet, mort il-college, ta' parsa nibda l-college, x'college, ma stajtx noqgħod kwieta, il-mulej ma jħallikx kwieta. Swor Agnese spjegatilna l-opportunità li qed jagħtu s-sorijiet ta' Sant'Ursula l-Belt għax-xebbiet li jaħsbu li għandhom sejħa l-ħajja monastika. Aħna lesti li anke inġibuk nofstanar tara il-ħajja tagħna kif ngħadduha xogħol, talb. Hekk ngħadduha l-ħajja u rikreazzjoni. Anki jimbagħad jekk tixtieq minn nofstanar it-tawwala ġurnata jumejn. Swor Agnese għaddiet minn esperjenza ta' 5 snin u nofs tmur l-isptar għad-dialiżi minħabba problemi fil-kliwi sakemm ftit aktar minn sena ilu ingħatat donazzjoni ta' kilwa u tħossha tgħix mill-ġdid. Għaltilna li meta kien ikollha toħroġ mill-monasteru 3 darbiet f'ġimgħa kien l-ikbar martirju għaliha. Qalet li b'disa karattri differenti u miraklu li s-sorijiet jgħixu flimkien, madankollu spjegat il-ferħ li ġib magħha il-maħfra lejn xulxin u l-fatt li jingħaqdu fit-talb.